L-ewwel fjura. Meta tasal ir-rebbieqa, in-nies tar-raħal kienu jagħmlu kompetizzjoni li fiha ifittxu l-ewwel fjura li tkun kibret wara li tgħaddi x-xitwa. Min isibha kien jirbaħ u kulħadd jgħidlu bravu. Sena minnhom meta s-silġ beda jinħal, tfal u kbar ħarġu jfittxu l-ewwel fjura. Għalxejn ma sabux fjura waħda u kienu se jmorru lura d-dar meta semgħu għajta hawn sibta kien leħen ta' tifel żgħir. It-tfal, l-irġiel u n-nisa ġrew lejn it-tifel li kien qed iċabċab u jaqbeż bil-ferħ. It-tifel kien sab l-ewwel fjura. Imma l-fjura kienet infetħet f'nofs il-blat xi ftit l-isfel mix-xifer tal-għolja. It-tifel wera b'sebgħu fejn kienet il-fjura, imma ma setax iġibha għax beża li jaqa' għall-isfel. Xtaqa ħafna l-fjura għax ried li jirbaħ il-logħba u jkun l-iktar bravu. L-oħrajn ġiethom ħniena mit-tifel u rriedu jgħinuh. Żewġ tirġiel b'saħħithom ġabu ħabel biex it-tifel jinżel sal-fjura u jġibha. It-tifel beda jibża mill-logħli li ma jmurx il-ħabel jinqata' li qal nibża. L-irġiel ġabu ħabel iktar oħxon u mhux tnejn immissa 3 irġiel rriedu li jżommuh biex jinżel għall-fjura. Kulħadd beda jagħmillu kuraġġ, imma kien kollu għal xejn. F'daqqa waħda it-tifel waqaf mill-biki u bit waħda ixxotta d-dmugħ. Ma dawk in-nies ra lill-missieru tajjeb għal it-tifel ninżel jekk missieri iżomm il-ħabel. It-tagħlima tal-istorja. Dan it-tifel kien iħobb ħafna lill-papa tiegħu u kien jafda fih b'għajnejh magħluqa. Niftakru li aħna għandna missier ieħor, il-missier tas-sema, li għandna nafdaw fih għax hu dejjem lest biex jieħu ħsiebna. Ġesu għalinna biex nafdaw f'missierna tas-sema meta għallimna ngħidu il-missierna, meta lill-apostli għalilhom kif għandhom jitolbu. Tajjeb li l-missierna ngħiduha kuljum u jekk nistgħu ngħiduha mal-papa tagħna. ħareġa li waqfet f'nofsha.